Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum il-25 ta' Mejju hija l-ġurnata li fija aħna nfakru id-daħla, it-twelid għall-eternità ta' Karmela Grima. Il-fdalijiet tagħha qegħdin hawnhekk, ix-xebba li semet il-leħen tal-Madonna ta' Pinu. Jew nitolbuha biex aħna wkoll nitalmu fil-ħajja tagħna nisimgħu il-leħen tal-Mulej Ġesu li jkellimna f'kull quddiesa. Aħna ġejna hawn għaliex aħna lqajna l-istedina tiegħu. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-Mulej. U għalhekk waqt li nħossu fina l-ferħ li aħna ġejna mistednin minn dak li jħobbna tassew, minn dak li aċċettana aħna kif aħna għax aħna tiegħu, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li niċċelebraw bħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lil Mulej li qam mill-imwiet. Għatina li l-istess emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien niżlu xi wħud mill-Ludija u bdew jgħallmu lill-aħwab. Jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonċiżjoni skont id-drawwa li ġejja minn Mosè, ma tistgħux issalvaw. Pawlu u Barnaba għamu kontra tagħhom u ħaduha magħhom bisħieħ. Għalhekk qatawha li Pawlu u Barnaba u xi wħud oħra minnhom jitilgħu Ġerusalemm ikellmu lill-Apostli u lill-Presbiteri fuq din il-kwistjoni. Imbagħad l-Apostli u l-Presbiteri flimkien mal-Knisja kollha derilhom li kellhom jażlu lil xi wħud minnhom u jibgħatuhom Antokja ma' Pawlu u Barnaba. Dawn kienu Ġuda jgħidulu Barsaba u Sila li kienu minn ta' quddiem fost l-aħwa u bagħtu magħhom din l-ittra. L-Apostli u l-Presbiteri ħudkom lill-aħwa ta' Antiokkja, ta' Sirja u ta' Ċiċilja li ġew mill-ġnus islim għalikom. Aħna smajna li xi wħud minn nies tagħna mingħajr ebdorni tagħna ġew ħawdukom u qalbulkom moħħkom bi kliemhom. Għalhekk aħna qbilna lkoll bejnietna u derilna li kellna nagħżlu lil xi wħud u nibagħtuhom għandkom flimkien mal-eżiż tagħna Barnaba u Pawlu, nies li ddedikaw ħajjithom għall-isem ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk batnilkom lil Ġuda u lil Sila biex jgħidulkom bi kliemhom l-istess ħaġa. Għax l-Ispirtu Santu u lilna derilna li aħna ma nanabukom b'ebda pies ieħor aktar minn dak li hu meħtieġ, jiġifieri li titbedu mill-ikel is-sagrifikat lill-idoli, mid-demm, mill-laħam tal-annimali fkati u miż-żwieġ ħażin. Tagħmlu tajjeb jekk tħarsu rwieħkom minn dawn saħħa.
Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Ngħidu flimkien fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Iħenna lina Alla u jberikna. Idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jintarfu fuq artek triqatek fost il-ġnus kollha s-salvazzjoni tiegħek. Ngħidu flimkien fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax triġi l-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art intmexxihom. Ngħidu flimkien fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarfa l-ieħor. Ngħidu flimkien fost il-ġnus Alla wera s-salvazzjoni tiegħu. Għarem il-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. L-anġlu ħadni fl-ispirtu fuq montanja kbira u għolja u wurini il-belt il-qaddisa Ġerusalem, niżla mis-sema minant Alla, bil-glorja ta' Alla fija, tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża, bħal ġaspru ileq daqs il-kristall. Għanda ħajt kbir u għoli, b'12 il-bib fih, u 12 l-anġlu fil-bibien li fuqhom hemm miktuba ismijiet. L-ismijiet ta' 12 il-tribu ta' uliet Iżrael. 3 minn dawn il-bibien jagħtu għan-naħa tal-Vant, 3 għan-naħa tat-Tramuntana, 3 għan-naħa ta' nofsinhar u 3 għan-naħa tal-Punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 il-pedament li fuqhom hemm 12 l-isem ta' 12 l-apostlu tal-ħaruf. Ebda tempju ma rajt fija, għax il-mulej hu it-tempju tagħha, Alla li jista' kollox u l-ħaruf. U l-belt ma teħtieġ la xemx u lanqas qamar biex idawluha, għax biex idawwala għandha il-glorja ta' Alla u l-mużbih tagħha il-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Min ma jħobbnix ma jħarix kliemi. U bil-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li batni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom imma d-difensur l-Ispirtu Santu li l-missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Jien inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, ma natilkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom, jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom.
Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjerant il-missier, għax il-missier huwa akbar minni. U għettilkom dan min issa qabel ma jseħħ biex meta jseħħ temnu. Il-kelma tal-mulej. Fil-liturġija tal-lum eżies it-tieni qari b'mod allegoriku, simboliku, tfissrilna dan il-kliem li qal Ġesu lid-dixxipli tiegħu. Jew aħjar biex niftehmu. Tfissrilna dan il-kliem li l-mulej Ġesu qed jgħid dalgħodu lili u lilek. Għax aħna wkoll dixxipli tiegħu, aħna maħniex barranin. Għalhekk ġejna hawn, għax kienu l-istedinna ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-mulej u inti ġeneralment fil-ħajja tiegħek il-min tistieden. Tistieden il dawk in-nies li huma eżis għalejk. U tieħu gost meta tiltaqgħu flimkien. U wieħed jibda jirrakkonta dak li ġralu fil-ħajja. Din hi l-Ewkaristija tal-ħadd eżies. L-Ewkaristija tal-ħadd li niċċelebraw il-Qudiesa ejjew ma nibqgħux ta' tfal żgħar narawha isa xi ħaġa għax ta' bil-fors. Alla mhuwiex tiran, ħanuża l-kelma goffa. Ma jpoġġi obbligi fuq ħadd. Alla ħalaqna liberi. Alla l-kelma tiegħu hija stedina. Nista' naċċetta u nista' warraba. U hawnhekk qed jgħidli, jekk tħobbuni, intom tħarsu kliemi. Jekk tħobbni, il-kelma tiegħi tgħixha, tismagħha u tilqaħħa għax tħobbni. Għax meta inti tilqaħħa għax tħobbni, dik il-kelma lilek ħatibdlek, ħatgħamillek il-frott. Imma jekk inti dik il-kelma tagħmilha għax qed tibża minni li jiena ħansawtek, dik mhix ħatħalli frott fik. Anzi, u f'xi dwejjaq irrid immur il-Qudiesa. Hekk narraġunaw ħafna drabi. U allura ħanaqbad ftit frażijiet biex taraw kemm sabiħa din ir-relazzjoni ta' Alla magħna. Lili u lilek, l-Apostlu San Ġwan fil-kitba tiegħu tal-Apokalissi, meta kellu din id-dera, qed jirrakkontalna li ra il-belt ta' Alla nieżla mis-sema. Alla jażel li ma jgħix il-bogħod hemm fuq, imma jażel li jiġi fuq din l-art jgħix miegħi u miegħek. U dan hu l-ewwel ħsieb, l-ewwel tifsira ta' din il-belt. Il-belt mija xejn għajr il-preżenza ta' Alla magħna. Anke l-parroċċi tagħna, il-kelma parrokkja ġejja, parroċċa ġejja mid-dar ta' Alla, l-amara ta' Alla fost il-poplu tiegħu. Infatti l-knejjes tagħna kif huma mibnijin? Ishom djar kbar biex jidhru mir-raħal kollu biex jien minn fejn jien nara l-Knisja tispikka biex dik il-kobor tal-Knisja li tfakkarni isma' Alla għandu id-dar tiegħu qrib id-dar tagħna. U aktar milli l-ġebla, Alla għamel minni u minnek l-amara tiegħu. Għandi għaliex inkun kuntent. M'għandix għax nifraħ, m'għandix għax nimtila bil-koraġġ meta ngħid jien bid-difetti kollha tiegħi. Imma Alla jażel lili jien x'għandi aktar minn ħadd ieħor. U l-mulej Alla qed jgħidli
ħares il-kelma tiegħi, il-qaħqa. Imma il-qaħqa x'inti tħobbni. Mhux għax ta' bil-fors. U meta inti tibda tilqa l-kelma tiegħi bimħabba, tintebaħ li jien għamilt l-amara tiegħi għandek. Li jien għażilt li jien u l-missier niġu u namru għandek. It-tieni punt, Ġerusalemm mimdawra b'dawn il-ħitan kbar li bliet tagħna. Nistgħu nħarsu hawnhekk għawdix lejn iċ-ċittadella. Is-swar kollha ta' Malta. Xi fissru għalfejn inbnew? Għax jafu li fil-ħajja aħna ħaniġu attakkati, ħaniġu bombardjati. Imma hemm ħajt qawwi lest li jilqa' il-qawwa tal-għadu. Lest li jħalli barra dak li jrid jiġi biex jisraq li il-paċi ta' qalbi. Kollha kemm aħna ngħaddu minn momenti ta' qteħ il-qalb, kollha kemm aħna nħabbtu wiċċna mad-dubji, mal-biżgħat, il-problemi, hawn xi ħadd li huwa ħieles minnhom. Imma x'il-mulej tagħna l-Ispirtu Santu ma niġewx mirbuħa. Araw l-amara tal-Alla. Aħna mibnija b'dan is-sur qawwi mhux biex ngħid jien aqwa minn ħadd ieħor, imma biex ngħid l-Ispirtu Santu ifakkarni, iżomm ħajja fija l-kelma tal-Alla u dment li jien għandi l-preżenza ta' Alla f'ħajti, allura jien ma jonqosni xejn, allura jien ħieles. Ħieles mhux milli ma niġix attakkat, imma mhux se niġi mirbuħ, mhux se niġi mkisser. Ħaniġi ċċalenġjat iva, ħajkolli l-problemi, ħajkolli d-dubji, imma dawk mhumiex qegħdin hemm biex ikissruni, imma jiġu fuqi biex jien nissaħħaħ iżjed. Bħalma jagħmel kull atleta. Biżżejjed ġibu quddiem għajnejkom dik it-tiġrija fejn l-atleti mhux biss jiġru imma jridu jaqbżu l-ostakli. U għax jaqbżu l-ostakli joħorġu rebbieħ. Ekku koll aħna. Ejjew għalhekk aħna nifirħu. Nirringrazzjaw lill-mulej tal-li huwa jaħseb fina. Tal-li hu għamel lili u lilek amara fejn jista' jgħix. U biex dan iseħħ qed jistenna biss li jiena niftaħlu qalbi. Li jiena nurih imħabbti. Li jiena nidħol f'relazzjoni miegħu ta' imħabba u mhux ta' biża'. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jeħuti jinġeddu l-fidi tagħna falla u ngħidu flimkien jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissen mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum għam minn Bellunwiet skont il-kodba mqazza. U tala s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġa flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem fihom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika
nistqara ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Fil-Vanġelu rajna kif il-mulej jibatilna d-difensur l-Ispirtu Santu biex jenna nerbħu fuq it-tfixkil, fuq il-biżat, fuq id-dubji, biex jenna nkunu sodi quddiem id-dnub. Iju għalek nitolbuh u ngħidulu mulej, ibat l-Ispirtu tiegħek u ġeddet wiċċ l-art. Ibat l-Ispirtu tiegħek u ġeddet wiċċ l-art. Għall-insara kollha biex bil-qawwa tal-Ispirtu ifittxu toroq ġodda ta' għaqda fl-istess fidi tal-Evanġelju nitolbu. Għal dawk kollha li qegħdin iħossuhom imwarbin, iħossuhom li qegħdin jgħixu fid-dalma, jew sofrew xi inġustizzja jew persekuzzjoni, biex bil-qawwa tal-kelma ta' Alla jarfu il-preżenza ta' Alla magħhom nitolbu. Għalina il-koll qegħdin niċċelebraw din l-Ewkaristija biex ir-relazzjoni tagħna ma' Alla l-Missier tikber fl-imħabba tagħna lejh u tintwera fl-imħabba tagħna lejn xulxin. Nitolbu. Jitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija, kompli birek u qaddes kull familja. Għamil li kull familja tħoss verament il-preżenza tiegħek u l-paċi tiegħek. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla, inti trid tgħix f'dawk li jilqgħu il-kelma tiegħek u jpoġġuha fil-prattika. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek biex jifakkarna f'dak kollu li jinta jettilna u jgħinna ngħixuh. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja
il-bnedmin kollha jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda jtennulek. Qaddis. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħnalina. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Indbaħtu għaliex il-mulej Ġesus stedinna ejjew għal din l-ikla biex permezz ta' din l-ikla, permezz tal-ħobs u l-imbit huwa jiġi u jammar għandna. Ejjew noqogħdu ftit fiskiet u nitkellmu ma' dak li ġie jżurna għax iħobbna. Nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misterju tal-għid u wimla lir-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-ħadd it-tajjeb.